Il-Pulizija Maltija mexxiet operazzjoni biex barrani li skont sentenza ta' ħabs f'pajjiżna b'rabta ma' terrorizmu u ħtief ta' ajruplan jitkaċċa darba l dejjem minn hawn. Fis-qrija tal-Pulizija ġie spjegat li r-raġel li baqa' ma kkooperax mal-uffiċjal prinċipali tal-immigrazzjoni inżamm f'ċentru ta' detenzjoni sakemm ġie eskortat il-barra mill-pajjiż f'operazzjoni ta' ordni ta' ritorn. Il-każ oriġinali mu lura 23 ta' Diċembru tal-2016 meta żewġ irġiel kienu daħlu fil-kabina tal-bdoti u ħatfu titjira fl-ispazju tal Ajru Libjan. Dakinhar ordnaw li t-titjira tibdel ir-rotta u titniżel f'Malta. Fil-fatt l-ajruplan tal-linja tal-Ajru Afrikija Airways kien tniżel Malta waqt li l-pirati tal-ajru kienu qed jgħidu li jsplodu l-ajruplan jekk dan jinżel fil-Libja. L-ajruplan kellu fuq 111 il-passiġġier u 6 membri tal-ekwipaġġ. Fl-istqarrija tal-Pulizija llum ġie spjegat kif fil-konfront ir-raġel inħarġet ukoll ordni ta' projbizzjoni li biha ma jkunx jista' jerġa' jidħol f'Malta u f'kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea. F'din l-operazzjoni il-Pulizija kienu assistiti minn uffiċjali ta' detenzjoni.